Fil-Parlament Ewropew ħdimna sabiex nissalvagwardjaw l-interess ta' negozji żgħar li jiddependu fuq pjattaformi online sabiex jilħqu l-konsumaturi, impenjati li nelbu l-isfidi diġitali li qegħdin jaffaċċjaw in-negozji Maltin u Għawċin. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija flaqa ma' delegazzjoni mill-Malta Business Bureau fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Adrian Delija qal li matul dawn l-aħħar xhur iltaqa' ma' għexieren ta' negozji żgħar u medji li kellmuh dwar kif naqsilhom il-bejgħ mill-ħwienet, dan meta qed jiżdied il-bejgħ online. U qal li l-Partit Nazzjonalista qed jaħdem fil-Parlament Ewropew sabiex jgħin lin-negozji żgħar u medji jikbru online u għalhekk jeħtieġ li immedjatament tiġi indirizzata l-kompetizzjoni inġusta li qed jaffettwaw negozjanti Maltin minn negozjanti barranin. Permezz ta' sħubija fl-Unjoni Ewropea infetħu opportunitajiet kbar għal kummerċ għal negozji Maltin u Għawċin f'suq ta' 500 miljun persuna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Kunsill Ġenerali tal-ħadd li ġej se jkun indirizzat mill-kandidat tal-Partit Popolari Ewropew għall-Presidenza tal-Kummissjoni Ewropea Manfred Weber li wkoll ġej minn raħal żgħar li fih hemm bosta negozji żgħar u għalhekk jifhem iċ-ċirkostanzi partikolari tan-negozji żgħar u medji. Huwa qal li l-Partit Nazzjonalista huwa membru tal-PPE li huwa l-akbar grupp fil-Parlament Ewropew u għalhekk jista' jkun l-aktar vuċi soda għan-negozji Maltin u Għawċin fl-Ewropa. Matul din il-laqa, il-President tal-Malta Business Bureau, Simon De Cesare, ippreżenta l-Business Manifesto tal-MBB, Business for Europe, Europe for Business, għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Dan il-manifesto jiġbor l-aspettattiva tal-komunità kummerċjali Maltija mill-Unjoni Ewropea għal 5 snin li ġejjin. Preżenti għal din il-laqa, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kien akkumpanjat mill-kandidati tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew.